Il-Fondazzjoni għas-Servizzi u l-Ħarsien Soċjali l-FSWS investiet madwar 250,000 euro f'6 vetturi elettriċi biex jaqdu aħjar il-ħtiġijiet tagħha ta' kuljum, dan filwaqt li l-vetturi infushom ikunu ambjentalment aktar sostenibbli. Il-proċess sal dan ix-xiri nbeda fl-aħħar xhur tal-2022 biex f'April tas-sena l-oħra ġiet ippubblikata sejħa għal offerti dik rebbieħa waslet il-vetturi fl-aħħar ġranet lill-Fondazzjoni. Il-Kap Eżekuttiv tal-FSWS Alfred Krixti innota kif dan l-investiment huwa l-ewwel wieħed f'10 snin kif qegħdin jieħdu post vetturi li kienu jinkrew mill-Fondazzjoni u spjega kif ittieħdet id-deċiżjoni biex dawk il-vetturi mixtrija ikunu elettriċi. Dan huwa l-ewwel investiment li qegħdin nagħmlu f'vetturi ġodda f'10 snin. Ovvjament illum irridu nimxu ma' żminijiet u nuru l-impenn ambjentali tagħna bil-fatti. Għalhekk investejna €250,000 biex ħriġna 6 vetturi ġodda fi amanti full electric. Il-pjan tagħna huwa li l-karozzi li niġu biex inbidlu kull darba jkunu jaħdmu biss bl-elettriku. Il-Ministru politikament responsabbli minn din il-Fondazzjoni Michael Falzon wiżen id-deċiżjoni meħuda filwaqt li faħħar ix-xogħol li din il-Fondazzjoni tagħmel ta' kuljum. Il-Fondazzjoni hija investiment fiha nfisha għas-soċjetà tagħna, il-budget l-allokazzjoni llum hija allokazzjoni konsiderevoli. Hawnhekk qed nagħtu semna mhux biss għal titjib tas-soċjetà, imma anke titjib tal-ambjent. Investejna €250,000 f'6 karozzi li żgur huma elettriċi u żgur se jħallu impatt pożittiv.